Damaris, niftakar meta twilet Luka, Nili ir-raġel tiegħek bat li SMS u qal li għandna tifel, l-omm u t-tifel tajbin ħafna u jien, ikkamel jien, u reġa' jien fis-seba' sema. U jiena stajt nifhem il-ferħ li ħass illi sar missier ta' Luka. U nista' nifhem il-ferħ illi ħassejt inti meta rajt fidejk din it-tarbija illi kont ilek il-ġorra 9 xhur. Hekk nixtieq tgħidli xi ħaġa fuq din l-esperjenza ta' meta issirhom. L-esperjenza hija waħda meraviljuża. Mill-ħin x'in sirna nafu li qed nistennew lil Luka. Dak iż-żmien bil-kemm tkun tista' timmaġina li vera. Il-bidu speċjalment il-kambjament jibda jsir bil-mod fik, allura bil-kemm temmen tkun trid qisu lit-tabib. Fil-visti tat-tabib tikkonferma li veru hemm ħajja tikber fik. Imbagħad biżmien fitqala bej il-ġisem jibda jagħmel kambjamenti tiegħu, bej tibda tħoss id-daqqiet iktar ma timxi tqala. U dejjem din l-esperjenza tħossha li qed issir iktar reali. U iktar ma tidħol fi żmien iktar qed issir viċin id-ġurnata meta t-tarbija ħad tkun f'idejna. Il-ġurnata ta' twelid hija waħda li l-ebda kliem ma jista' jiddiskrivija. Imħalta x'ikun hemm dbatija. Kien hemm dbatija, tistenna li ħajkun hemm dbatija, però meta tkun taf x'ħajkun ir-riżultat. U meta tara r-riżultat. U meta tara r-riżultat, assolutament tinsa dak kollu li tkun għaddejt minnu. Ġifieri dak li qal Nil kienet jirrifletti wkoll dak li kont qed tħoss inti. Użgur. Kien Nil qal jiena qiegħed fis-seba' sema. Użgur. Kif iġibulek it-tarbija f'idejk. Bla kliem tibqa' m'hemmx kliem jiddeskrivu dak il-mument. Ferħ esaġerat. Immens. Ma ssibx kliem biex tiddeskrivi. Tipprova tifhmu. Irid tagħmel l-esperjenza. U l-ferħ ma tġibux biss it-tarbija fil-familja immedjata bejn l-omm u l-missier. Il-ferħ jinfirex mal-familja u l-ħbib kollha. Tzijiet, nanniet, ħbieb. Jiġifieri l-ferħ li ġib tarbija meta tfilet fid-dinja hija tinfirex b'mod totali mal. Jien li żewwixtkom għandna baby ieħor. Ekku, wieħed ieħor tal-familja. Sjuħ speċi hekk, jiġifieri li jiena ma niġix minnkom xejn. Imma tifraħseb parentom. U issa hekk li l-baby qed jikber kultant joqgħod naqram. Kuljum tistenna xi ħaġa ġdida, u sinteddi ma nistax ngħid li kollox wara tużar għax ikun hemm ftit sagrifiċċji u tbatija u ftitajja, però il-rewards li ġib magħha il-maternità u l-paternità kuljum anke kif tqum filgħodu tara dik id-daħqek qed tistennik biex tmur għalih. Ħaġa żgħira ta' ma jkunux affarijiet kbar. Kull ħaġa żgħira ma li Luka jagħmel tagħmellek il-ġurnata lilek għax kemm jew jagħmellek xi kelma ġdida jew jagħti xi pass ieħor jew xi mossa ġdida u hekk. U affarijiet li jimlewlek il-ġurnata b'ħafna ferħ. Mela l-esperjenza ta' ommi esperjenza meraviljuża, m'hemmx kelma oħra għaliha, esperjenza meraviljuża. Min qabel tiġi t-tarbija u tul il-ħajja kollha tat-tarbija, anke meta t-tarbija tikber. Eżattament. U mbagħad jibdew l-ewwel tarbina u mbagħad meta tiżżewweġ jew meta tagħmel il-pass tagħha ġifieri. Jiena qegħdin f'santwarju tal-Madonna, dan huwa s-santwarju tal-Madonna tal-Ar. Luka. U il-paragun li nixtieq nagħmel huwa dan, jekk kien sabiħ ħafna lik, meraviljuż għalik, illi ssirhom, illi kont taf li sa ssirhom u mbagħad sirthom u kienet festa kbira interna, li ma tistax tispjega. Kemm aktar għal Marja Santissima, kienet għadha żgħira u jikkalkulaw il-Biblisti li kellha forsi 16-17 sena. U dina sarithom b'mod straordinarju għaliex bopra tal-Ispirtu Santu ma i ġarritu 9 xhur fih dana u hi tagħti twelid lill-tarbija Ġesu. U hi kienet taf ukoll illi mhux biss tarbija imma hija Alla. Bil-feddej u Alla. Mater Dei għandna l-isptar msemmi għalija Mater Dei, Alla. Jiġifieri ara x'ħasset il-Madonna. Issa bih illi dina ma saritx Alla għalija biss. Imma saret Alla għalina. Fil-fatt il-Vanġelu li naqraw fil-festa
tal-ewwel tas-sena, illi qed niċċelebraw għax illum l-ewwel tas-sena, huwa meta r-rajja għax qalilhom l-anġlu marru fil-grotta u sabu lil Marija u l-Ġuseppi u t-tarbija. Jiġifieri it-tarbija imdawra bil-familja. U interessanti li kienu ir-rajja dawk li kienu l-emarġinati tas-soċjetà. Mela jekk Ġesu meta ġi l-ewwel ma wasal għand l-emarġinati, Ġesu ġi għal kulħadd. Mela Ġesu għal feddej ta' kulħadd. U il-Madonna li hija Alla hija omna wkoll. U dina aħna tistedinna hekk biex nifirħu magħha f'dan il-jum illi jum Alla u nifmu li hija omna u lesta li tilqana u lesta li tieħu ħsiebna, lesta li tgħinna fid-diffikultajiet tagħna. Inti semmejt ħaġa sabiħa illi il-ferħ ma kienx limitat għalik u għar-raġel tiegħek, imma kien miftuħ għal membri l-oħra tal-familja estiża u għal kull min jafek. It-tarbija ġabet ferħ kbir lil kulħadd. It-tarbija ġabet il-paċi f'qalbek, f'qalb ir-raġel tiegħek u f'qalb kulħadd. U dak li niċċelebraw fl-ewwel tas-sena wkoll niċċelebraw jum il-paċi. Għaliex Ġesu huwa dak li ġab il-paċi lil kulħadd. Ejjew nifirħu dejjem meta jkollna tarbija, nifirħu dejjem, u ejjew ngħixu fl-aqda u fil-paċi, fl-armonija ma' kulħadd. Għax din tfisser Marija Alla, il-paċi. Mill-Evanġelu skont San Luqa. Ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu u jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-8 jum biex lit-tifel jagħmlulu ċirkonċiżjoni, semmoh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Wara li għalqilhom iż-żmien għall purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħaduh Ġerusalemm biex jippreżentawh lil mulej.